F'laqgħa tal-MCSD l-imsieħba soċjali ppreżentaw il-prijoritajiet u l-proposti tagħhom għall-Baġit 2024. Il-proposti tal-imsieħba soċjali ġew miġbura f'14 kategorija b'total ta' 80 miżura. Il-membri tal-Kunsill ġew imħeġġa joffru l-perspettivi tagħhom dwar is-sinifikat u l-livelli ta' prijorità ta' dawn il-miżuri sabiex jiżguraw li jkun hemm kunsens fost l-stakeholders kollha, il-unions, min ħaddem, il-Kumitat tas-Soċjetà Ċivili u l-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex. L-MCSD ddeskriva l-laqgħa li saret bħala okkażjoni importanti għal futur tal-pajjiż bl-imsieħba soċjali ressqu proposti konkreti fl-interess nazzjonali. Dan meta pajjiżna bħalissa qed jaffaċċja sfida kbira fosthom iż-żieda fil-prezzijiet, il-kriżi tal-iskart, l-esplużjoni fil-popolazzjoni u l-problemi kbar fid-distribuzzjoni tal-enerġija. Din il-laqgħa bejn l-imsieħba soċjali u l-Gvern kienet deskritta b'pass sinifikanti fil-proċess biex jissawwar il-Baġit tal-2024 u sservi bħala eżempju tal-irwol importanti ta' dijalogu soċjali u l-kollaborazzjoni fost l-imsieħba soċjali biex jiġi żgurat li l-Baġit jindirizza t-tiġijiet u l-aspirazzjonijiet vera tal-poplu Maltu Għawċi. Diversi unions u korpi kostitwiti diġà ppreżentaw il-proposti tagħhom lill-Gvern għall-Baġit 2024. Fost dawn kien hemm l-Assoċjazzjoni Għawċija tat-Turiżmu li fakkret fil-ħtieġa tar-raba vapur u l-bżonn immedjat ta' pjan reġjonali għal Għawdex. L-Assoċjazzjoni għażlet li tiffoka fuq proposti għal konnettività aħjar bejn iż-żewġ gżejjer, il-ħarsien tal-ambjent u t-tisħiħ tal-prodott turistiku. Il-Gozo Business Chamber minnaħa tagħha appellat b'mod b'saħħtu sabiex jinbena l-isptar il-ġdid f'Għawdex li tant ilu wiegħed. Kien hemm ukoll laqgħa tal-pensjonanti li qalet li l-baġit għandu jinkludi żieda tal-pensjoni minima nazzjonali sabiex persuna tgħix b'mod dinjituż u ma tibqax aktar friskju ta' faqar.